Il-Bank Ċentrali ta' Malta rrapporta li mill-istħarriġ dwar il-konfidenza fin-negozji li tagħmel Kummissjoni Ewropea jirriżulta li s-sentiment pożittiv tan-negozji f'Malta laħaq livell rekord fl-istorja. Fl-aġġornament ekonomiku ta' frar, il-Bank Ċentrali qal li kien irrappurtat l-iktar titjib fis-settur tas-servizzi segwit mis-servizzi tal-imnut u l-konfidenza mill-konsumaturi. Mir-rapport tal-Bank Ċentrali joħroġ ukoll li f'Jannar ir-rata ta' tkabbir annwali fl-attività kummerċjali żdiedet meta mqabbla max-xahar ta' qabel u kienet ogħla mill-medja storika. Jirriżulta wkoll li l-inċertezza ekonomika f'Malta laħqet livell storikament baxxi li fil-fema tal-Bank Ċentrali jindika livell baxx ta' inċertezza fir-rigward ta' deċiżjonijiet finanzjarji u kummerċjali. Dwar is-suq tax-xogħol il-Bank Ċentrali kummenta li l-aspettattivi dwar l-impjiegi komplew jiżdiedu u wkoll kien f'livell ogħla mill-medja storika. Innota li għalkemm ir-rata tal-qatt f'Diċembru żdiedet marġinalment meta mqabbla ma' Novembru u kienet fil-livell ta' 3.2% xorta baqgħet baxxa mill-perspettiva storika. Fuq ir-rata tal-inflazzjoni, il-Bank Ċentrali nnota li r-rata annwali tal-inflazzjoni skont l-indiċi armonizzat tal-prezzijiet għall konsumatur kienet fil-livell ta' 2.3% f'Jannar, tnaqqis ta' 0.2% meta mqabbla ma' Diċembru tal-2025. Innota wkoll li f'Diċembru il-permessi għal binjiet residenzjali żdiedu fuq l-istess xahar tas-sena ta' qabel. Jirriżulta wkoll li f'Jannar in-numru ta' konvenji għal binjiet residenzjali kif ukoll dak tal-kuntratti ta' beħ żdiedu fuq is-sena ta' qabel.